Ix-xemx Mediterranja kienet dejjem l-ewwel tifkira tiegħi. Twelid fraħal żgħir fil-kosta fejn ir-riħa tal-baħar imlieħ kien imħallat mal-parfum taċ-ċipressijiet li kienu jilqgħu l-bini modestana. Il-mewġ kien jaqtaħħa mal-blatt tax-xatt, iffissar ir-ritmu tal-ħajja sempliċi tagħna waqt li kont nosserva lil fiskaturi jirritornaw bil-qbit fil-għaxija. Ir-raħal tagħna f'Sarepta kien żagħżagħ żgħir moħbi bejn il-muntanji u l-baħar. Il-bini tal-ġebel imwaqqa minn missirietna reżistew għażmien bħal poplu tagħna li reżista kontra l-isfidi tal-ħajja. Is-sawt ta' tfal jiġru fit-toroq dojo u d-daqq tat-tixrib tal-suq lokali jimla l-jiem ta' tfulija tiegħi. Il-għodu dejjem jibdew kmieni bis-sent tal-fjuri u l-mixi tal-ewwel fiskaturi li jintrepru fuq il-baħar. Missieri, raġel ta' ftit kliem u ħafna irf, dejjem jgħid li l-baħar kien sinjur ibes imma ġust. U għallimni nirrispetta l-ilma tiegħu u nirringrazzja għal ġid li jagħtina. Dar tagħna għalkemm modest kienet port sigur. Il-ħitan tal-ġebel iżommu l-ġrajiet tal-ġenerazzjonijiet u l-art imġarfa kienet ċut tal-ewwel passi tiegħi. Ommi, bidejja maħruġin mill-ħidma, bdilna s-sempliċità tagħna f'abbundanza permezz tal-imħabba u l-ħerqa tagħha. Il-jiem kienu jitkomplu b'ritmu partikolari immexxija min-natura u tradizzjonijiet tal-poplu tagħna. Tallimt sa minn età żgħira li l-veru sinjurija ma tkunx qed titkejjel b'flus imma bislim tal-qalb u l-kapaċità li naqsmu ftit li għandna. Fir-raħal kulħadd jafna bisimna. In-nisa l-aktar anzjani għalmun il-barkati tal-ħxejjex u l-irtizet filwaqt li l-anzjani qasmu magħna l-ġrajiet ta' żminijiet imoddija. Kienet ħajja sempliċi imma qawwija b'tifsir u skop. Kibirt nisellef minn xogħol bla ħeda ta' ġenituri u tallimna li l-ġustizzja u l-perseveranza kienu l-akbar eredità li wieħed seta' jirċievi. Ma kellniex lussijiet iżda qatt ma kien jonqosna l-essenzjali, fidi tama u mħabba. Il-familja tagħna sabu lajxin fil-barkit sempliċi li l-art u l-baħar kienu jagħtuna. Missieri kien joħroġ fil-brejk tal-għodu fuq il-dajsa żgħira tiegħu jiffaċċja l-mewġ biex ġib il-ikel ta' kuljum. Ommi, bidejja ħabbata, kienet bih fil-suq il-prodotti li ħawwalna fil-ġnien modestana. Is-snin kienu jgħaddu u magħhom tallimna l-arti tal-ringrazzjament. Fis-snin ta' abbundanza konna naqsmu l-ħsad tagħna mal-ġirien. Fi żminijiet ta' skarsezza skoprejna li s-solidarjetà kienet timmultiplika l-ftit li kien għandna biddel fraġmenti fil-mejda. Fir-raħal tagħna ix-xogħol kien aktar minn obbligu, kien mod kif nirinsrew lil Alla u nservu lil xulxin. Sa minn żgħira tallimna nitħawwad fil-ħobs, inħejju ż-żejt u nżommu l-ikel għal żminijiet diffiċli. Kull kompitu kien lezzjoni tal-ħajja, kull ġest tal-basiket. Il-għodijiet jibdew bl-riħat tal-ħobs frisk u jispiċċaw bl-riħat tal-ħut imsaħħan. Il-mejda tagħna kienet sempliċi, iżda kien dejjem hemm post għal wieħed ieħor. Il-vjaġġaturi li kienu jiġu lejn bibna kienu jirċievu l-ilma frisk u kliem ta' faraġġ. L-ospitalità kienet is-sinjal tagħna, il-mod ta' kif nirringrazzjaw għal barkit li rċivejna. Ommi għalmitni li l-veru sinjurija tkun islim fil-qalb u l-ħobs biex naqsmu. Hi qalet li qalb ġeneruża qatt ma ta' fil-miżerja anke meta ċ-ċirkostanzi jidhrulna negattivi. Il-kelmiet tagħha saru l-gwida tiegħi fis-snin li ġejjin. Din naħa toħroġ mir-ritmu tal-marġini u ċiklu tal-ħsad. Tallimna nemmnu fil-provvediment li ġej mill-għoli anke meta sħab tat-tempesti kienu qed jersqu lejn l-orizzont. Il-fidi żammitna aktar b'saħħitha mill-ħitan tad-dar tagħna, aktar profonda mill-ilmijiet tal-baħar. Is-sempliċità tal-eżistenza tagħna għaddietni għall-isfidi li kien jiġi fil-futur. Ma konniex nafu, iżda kull lezzjoni ta' umiltà u kull eżempju ta' perseveranza kienu se jkunu essenzjali għal mumenti ta' tħassib li kienu ġejjin. Is-slim tagħna kien il-bażi li fuqha Alla se jibni storja ta' mirakli. Fil-20 ħajti inbidlet kompletament. Iż-żwieġ ma' wieħed mill-aktar fiskaturi rispettat fir-reġjun ġib kuluri ġodda għal-jiem tiegħi. Kien raġel integru li deħ maħruġin mill-ħidma jgħidu l-ġrajiet tat-taqbil kontra l-baħar għaddija. Għajnejh fil-font iżommu l-erf tal-ilmijiet u qalbu fiha n-nobbiltà tal-irġiel sempliċi. Iż-żwieġ tagħna ġie ċelebrat f'jum tar-rebbija meta l-lumi kienu jiffrankaw u l-baħar kien kwiet bħalu nur. Ir-raħal kollu ltaqa' biex jifraħ, iġib magħhom rigali modestu tal-bsinċier. Ir-riħa tal-fjuri kien imħallat ma' riħat tal-ħobs frisk u l-imbit filwaqt li l-barkit ġew ipproklomati fuq il-ħajja tagħna l-ġdida. Bnejna d-dar tagħna bidejna stess ġebla b'ġebla. Kull blokk irrappreżenta ħolma, kull travu proġett tal-futur. Id-dar tagħna kienet żgħira iżda biżżejjed biex tospita l-imħabba u t-tama tagħna. Il-ħitan għajnuna ġodda kienu xhieda tal-ewwel ferħ tagħna bħala koppja. Is-snin bikrin kienu ta' talim reċiproku. Tallim xi nara fil-burdata tal-baħar mill-wiċċ ta' żewġi meta kien jirritorna mill-fiskar. U għallimni nidentifika l-aqwa ħut u nipprepara b'modi differenti.
Flimkien skoprejna li l-imħabba tissaħħaħ fil-ġentilezzi żgħar tal-jum. Ir-rutina tagħna kienet sempliċi iżda mimlija bis-sinifikat. Fil-waqt li hu kien jaffronti għal mewġ biex jaqla l-għajxin, jien kont nieħu ħsieb id-dar tagħna u ngħin lin-nisa l-oħra tar-raħal b'xogħolhom. Fil-għaxija konna naqsmu mhux biss il-ħobs iżda wkoll ħolmietna u biżatna. It-tama kibret bejnietna bħal pjanta rakkurata. Ir-rispett li żewġi kien kiseb fil-komunità kien ġej mill-integrità tiegħu. Qatt ma rrifjuta l-għajnuna lil sieħeb f'diffikultajiet lanqas ma ċaħħad li jaqsam l-erf tiegħu mal-fiskaturi iżgħar. Il-ġenerosità tiegħu kienet naturali bħal riħa tal-baħar u l-karattru tiegħu kien qawwi bħal randan tax-xatt. L-imħabba tagħna nbtu bħal żebbuġa qawwija, imħawla sew fil-fidi u misjuba mill-dedikazzjoni reċiproka. Ma stajna qatt nimmaġinaw li żmien tagħna flimkien kien se jkun daqshekk qasir, lanqas li l-miet li kienu għaqduna jum se jġibu l-bot minni. Iżda kull mument għandi miżmum f'qalbi bħala suldit prezzjuż jimla l-qawwa tiegħi fi snin ta' waħda. Il-mewt waslet mingħajr twissija bħal tempesta f'ġurnata ċara. Żewġi telaq fodu komuni bit-teba tas-soltu u l-weda li jirritorna fl-għaxija. Il-baħar li daqstant drabi għallimna iddeċida li żommu fl-iżżokk eternu tiegħu. L-ilmijiet li ftit tal-żmien kienu sħabhom saru libsa ta' miżmuma. L-aħbar infirxet mar-raħal bħal riħ kesħ. Il-fiskaturi ritornaw brasu minn xejjin, iġorru biss il-kpipel u l-pista skiet. F'dak il-mument fimt li ħajt infirdet f'żewġ partijiet, qabel u wara. Il-ħitan tad-dar darba daqstant kaldi deru issa kisħaw vojta. L-isfida li tkun armla fart fejn is-sopravvivenza tiddependi mill-qawwa raġel kienet kbira. Ibni, għadu żgħir, kien ixerret għajnejh lejja jistaqsi għall-missier u jien kelli nsib tweġibiet fost il-dmuħri tiegħi stess. Ir-responsabbilta li tkun u missier kienu qed idaħlu pis fuq spallejja li ma stajtx inġor. Id-diffikultajiet finanzjarji ma damewx ma jilħqu bibna. L-onqiet li konna ġabru għażminijiet diffiċli bdew joqsu malajr. Il-ħut li qabel kien abbondanti fuq il-mejda tagħna saret tifkir għal bot. Kull ikla kienet teħtieġ kalkolazzjoni preċiża, kull biċċa ħobs kellha tiġi maqsuma b'matematika eżatta. Il-ġirien għalkemm solidali fil-bidu kienu wkoll qed jiffaċċjaw il-ġrida tagħhom stess. Is-sajf li kien qed jissawwat li reġjun tagħna ma kienx jagħmel distinzjoni bejn armla u miż-żewġa bejn it-tfal u l-adulti. Ix-xemx mingħajr ħnina kienet qed tisfreġi t-tama tagħna flimkien mal-ħsad u l-baħar beda jidher dejjem aktar tagħna għat-teżori tiegħu. Il-jili kienu l-aktar diffiċli. Waqt li binti kien jorqod kont nippermettili nibki fiskiet niftakar fil-pjanijiet li sħaqna fil-ħolmiet li baqa' fit-triq. Iżda meta x-xemx kienet kelli nkun qawwija mill-ġdid. Ma kienx hemm żmien għall-ilmenti meta s-sopravvivenza kienet fil-linja tal-għaxar. Tallimt nġib il-biki tiegħi fi determinazzjoni. Kull ostakolu li kien jinstema kien jitħares b'saħħa li ma kontx naf li għandi. Il-fidi li qabel kienet ixxerret ma' żewġi saret l-unika sieħba kostanti tiegħi. Kienet ili baqgħet tellani kullodu li tatni l-kuraġġ biex naffaċċja jum ieħor ta' taqbil. Is-sajf kien jiżdied fuq l-art tagħna bħala eżerċitu mingħajr ħniena. Is-sema qabel ġeneruż bl-imtarx sar kuba tal-bronz bla vibrazzjoni għall-għajnuna tagħna. Il-ħafna li soltu kienu ħodoru ħajjin saru estensjonijiet xotti tal-art miksura. Il-baħar l-aħħar tama tagħna idher li ħalħut il-bot minn ġbiki battala tagħna. Il-dajjes tal-fiskaturi baqgħu ankorati fuq ix-xatt bħal ġsur abbandunati taħt ix-xemx bla ħniena. Ir-raġel lura mill-fiskar b'ġbiki ħfief u wiċċ imbiċċer bil-preokkupazzjoni. Is-suq qabel li kien vibrant u kuluritu sar posta skiet fejn ftit prodotti kienu jintwerew u anqas kien ibih. F'pajjiżna is-sitwazzjoni kienet ta' dwejjaq. Il-pitarra taż-żejt li qabel kienet taħżen lil madeb issa kien fiha ftit ktar bisfieħ. Il-dqiq li kell bażiku tagħna kuljum kien jonqos ma' kull kejl bir-reqqa. Kull ikla saret eżerċizzju ta' fidi u kreattività waqt li nippruvajt nagħmel li ftit jidher biżżejjed għad-don ta' binti. In-nisa tar-raħal kienu jiltaqgħu biex jaqsmu l-ftit li kien jifdal f'tentattiv ta' dwejjaq biex iżommu familji tagħna mimlija. Konna nitbewdu l-ftit li kellna bejnietna, daqqiet ta' ġrieden għal ftit żebbuġ biċċa ħobs għal ftit ħxejjex. Il-ġuħ għallimna li s-sopravivenza tiddependi mill-ġabra anke meta jidher li m'għandek xejn xi taqsam. Binti għadu tant żagħżugħ tgħallem ma jitlobx aktar milli nistgħu. Għajnejh li qabel kienu jlisnu bil-ferħ issa ġarrew maturità ta' żmien bikri mnissel mill-bżonn. Huwa osserva fi skiet waqt li kont naqsam il-biċċa ħarija tal-ħobs jaf li forsi mhux se jkun hemm oħra fil-ġurnata ta' wara. Il-jili saru twal mimlija bil-ħosta stonkiet vojta u talb imxajjar. Il-biża tal-ġuħ kien preżenza kostanti fid-dar tagħna aktar reali mill-ombri fuq il-ħitan.
Iż-żmien li bqajna nżommu d-dinjità tagħna nirrifjutaw li nċedu għal dwejjaq li l-iskarsezza kienet tipprova tippeżza. Kull għodu kont nitla' fuq it-terrazzin ta' darna biex nosserva l-orizzont, infittex sinjali ta' sħab li kien qdiem jafas ma jidhru. F'dawn il-mumenti ta' solitudni li kont nitkellem ma' Alla, mhux b'kliem ta' ribelljoni, imma bl-arfin kwiet li hu ma kienx se jabbanduna lili fl-akbar bżonn. Kien fil-għaxija sħuna li l-profeta Elija tidher fil-bib tiegħi. Il-figura tiegħu imponenti kontrastata mill-umiltà tal-ilbies miksub bit-trab tal-mixja twila. Għajnejh li jfissru deru jmorru lil hinn mill-miżerja apparenti tiegħi, jilħqu l-irkejjen l-aktar fondi ta' ruħi. It-talba li għamlinna f'dak il-mument idher li kienet provokazzjoni tal-ġrajja. Ilma u ħobs propju meta kien baqa' biss l-aħħar kejl ta' dqiq u żejt biżżejjed tal-ikla waħda ħarija ma' binti. Qalbi ġiet imsakra quddiem il-dilema, naqsam l-aħħar ikel jew nirrifjuta l-għajnuna ta' Sit Alla. F'dak il-mument xi ħaġa akbar mill-biża' tal-ġuħ kienet kelmet aktar b'saħħa. Leħen fl-intern aktar b'saħħa mill-raġuni tiegħi beda jikkonvinkni nemmen. Fl-aħħar mill-aħħar x'kienu dawk il-kejli ta' ħarin ta' dqiq u l-qtar ta' żejt meta mqabbla mal-kobor ta' laqgħa divina. Id-deċiżjoni li noħorġu lill-profeta fid-dar tiegħi għaddiet minn kull loġika umana. Id-dar modesta tiegħi tal-ġebel ċut kan ta' ħafna dmuħ saret kappella ta' tama. Il-ħitan li qabel kienu jaħsnu biss l-ekos tal-uniċità tagħna, issa għamlu kien l-preżenza ta' raġel li kien ġor miegħu l-qawwa tal-bidla. Preparajtu post biex jistrieħ inoffritu l-aħjar li l-faqar tagħna seta' jippermetti. Is-sempliċità ta' dar tiegħi ma kienx twerwer lill-profeta. U jakkumoda fuq il-mejda miżera tagħna bl-abbiltà ta' dak li jifhem li l-veru għana ma jitkejjix dak li għandek, iżda minn dak li kapaċi taqsam. Il-wiċċ paċifi tiegħu beda jibgħat paċi li ħafna ħin ma konniex nesperjenzaw. Waqt li kont qed nipprepara l-ħobs bl-aħħar riserva tagħna, ħassejt trankullità straordinarja. Kien bħalli kieku kull ġesta ġenerożità lejn dak il-viżitatur mhux mistenni kien dikjarazzjoni ta' fiduċja fil-qawwa ola li hu rappreżenta. Id-dqiq li kont qed inkejjel kien jidher aktar ħafif f'idejja bħalli kieku jġor magħhom weda siket. Ir-riħa tal-ħobs mikul mimliet id-dar tagħna mħalta mal-parfum tat-tama li reġgħet qalet. F'dik il-lejla qasimra aktar milli sempliċi ikla. Qasimna ċertezza li anke f'mumenti l-aktar skuri, id-dawl tal-fidi jista' jixel toroq ġodda, jibiddel mill-impossibbli għar-realtà. Il-weda tal-profeta qribt mużika f'widnejja, id-dqiq tagħna ma kienx se jispiċċa, iż-żejt tagħna ma kienx se jintemm. Kliem li kien jidher folja f'żminijiet oħra sar realtà quddiem għajnejja. Kull għodu, meta kont jiġġedded il-provvisti, kont insib l-istess kwantità tal-jum ta' qabel, bħalli kieku it invisibli kien jerġa' jimla l-ħażniet tagħna matul il-lejl. Il-miraklu ġie manifestat fil-kwitt tal-kuljum. Ma kienx xi ta' ikel li niżel mis-sema, lanqas kattir spekulattiv quddiem il-folla. Kien il-kostanza siket tal-provvediment li jġeddet kuljum, qatra wara qatra, kejl wara l-ieħor. Il-ħażnija żgħira tagħna saret xhieda ħajja tal-qawwa tal-fidi. Binti li qabel kien jorqod b'żaqq u vojta, issa kien jiekol kuljum. Għajnejh reġgħu kisbu d-dija ta' tfulija u l-banter tiegħu reġa' id-dar tagħna. Il-ħobs li qsimna ma kienx biss ikel għall-ġisem imma nutriment għal ruħna, issaħħaħ il-fiduċja tagħna fil-provvidenza divina. In-news tal-miraklu baqgħet bejn il-ħitan ta' dar tagħna bħala segrit prezzjuż bejnietna u l-profeta. Il-ġirien kienu jistaqsu kif konna nlaħqu fil-miżerja li kienet qed tħammar lir-reġjun. Tweġiba tagħna kienet fir-riħa tal-ħobs frisk li kien jinfresh kuljum il-kċina tagħna, xhieda siket tal-abbundanza li tinbet mill-ubbidjenza. Il-ħin għadda u s-sajf kompla jħammar l-art tagħna. Iżda ġewwa d-dar tagħna konna ngħixu realtà differenti. Id-dqiq u ż-żejt kienu jġeddu bl-istess ċertezza li x-xemx tqum kuljum. Il-mejda tagħna modesta saret altar ta' Ratt il-ħajr, fejn kull ikla kienet ċelebrazzjoni tal-fedeltà divina. Tallimta li l-vera abbundanza ma titkejjix mill-kwantità li għandek, iżda mill-fiduċja li titfa' falla. Id-daqs ta' dqiq u l-pitarra taż-żejt saru simboli ta' provvediment li jpassa l-loġika umana. Kien bħalli kieku kull kejl imkabbarini ġor magħhom lezzjoni dwar il-fidi u l-ġenerożità. Il-miraklu ta' tkattir ma kienx biss fl-ikel li ma ntemmix iżda fil-bidla li seħħet f'qalbna. Kuljum il-fidi tagħna saret aktar b'saħħa meta kkuntemplajna l-manifestazzjoni konkretu tal-qawwa divina fil-ħajja tagħna. L-iskarsezza li qabel kienet tedditna saret xhieda ħajja li l-provvediment ta' Alla jaqbes kull ċirkostanza. Ijiem ta' prova saru skola ta' fidi. Dar tagħna, markata qabel bit-niket tal-arbliġi u l-biża' tal-ġuħ, saret wadi ta' tama fil-mess tal-art nixfa li kienet tissirkilna. Il-preżenza tal-profeta Elija ġabet miegħu mhux biss il-miraklu tal-provvediment materjali, iżda wkoll bidla profonda spiritwali. Kull għodu ġab lezzjoni ġdida dwar il-fiduċja.
Tallimta nħares lejn id-daqs ta' dqiq u l-pitarra taż-żejt mhux aktar bil-biża', iżda bil-ċertezza kwejjed ta' minja fil-għajn li minna kien ġej il-provisti tagħna. Il-biża' tal-iskarsezza ġie sostitwit bil-paċi ta' min jistrieħ fil-wedit akbar mill-ċirkostanzi tagħna. Binti xut siket ta' trasformazzjoni tagħna kibber mhux biss fil-qis iżda wkoll fil-erf. U tallem li l-vera saħħa mhix fir-riżorsi tagħna stess iżda fil-kapaċità li nemmnu f'qawwa akbar minn limitazzjonijiet tagħna. It-talbiet tiegħu qabel talbi umli għal-ħobs saru dikjarazzjonijiet ta' ratti l-ħajr. Il-barkiet li rċivejna għaddew mill-ħitan ta' dar tagħna. Anke fil-mezz tas-sajf sibna modi kif naqsmu l-abbundanza tagħna ma' oħrajn fil-bżonn. Il-ħobs li qatt ma kien jonqos mill-mejda tagħna sar simbolu ta' tama għal dawk li jduru bil-bib tagħna ifittxu ikel mhux biss għall-ġisem iżda wkoll għar-ruħ. L-istorja tagħna nfirxet b'mod diskret mar-raħal mhux bħala wirja ta' mirakli iżda bħala xhieda siket tal-qawwa tal-fidi. In-nies osservaw b'ammirazzjoni kif armla u bina laqgħu u prosperaw fil-mezz tal-avversità. Il-ħajja tagħna saret prova ħajja li l-barkiet divini ma jarfux il-limiti taċ-ċirkostanzi. Il-perjodu ta' prova li fil-bidu der sentenza ta' mewt inbidel f'żmien ta' rivelazzjoni. Skopert saħħat li ma kontx naf li għandi uċċabċib li temmen li għaddit minn femeti. Kuljum kien opportunità ġdida biex inkun xut tal-kura minuta li biħalla kien jissodisfa l-bżonnijiet tagħna. Il-preżenza tal-profeta fid-dar tagħna għallimitna li l-akbar barkiet mhux dejjem jiġu fil-forma tal-abbundanza materjali, iżda fit-trasformazzjoni profonda li seħħ meta nobodu nemmnu lanqas quddiem l-impossibbli. Il-mejda sempliċi tagħna saret altar ta' ratti l-ħajr, fejn kull ikla kienet ċelebrazzjoni tal-fedeltà divina. Wara li l-profeta Elija telaq, il-ħajja tagħna ma reġgħetx lura għan-normalità l-qadima. Kien impossibbli li nerġgħu nkunu dawk li konna wara li konna xhieda ta' miraklu daqshekk kbir. Dar tagħna qabel posta ilmenti saret monument ħajja tal-providenza divina. L-istess ħitan li kienu xhieda ta' dmuħ tagħna issa żammew stejjer ta' rebħa u tama. Ibni kiber biftaħir fil-wirt ta' dawk il-jiem eċċezzjonali. Fl-għajnejn tiegħu ma kienx hemm aktar li mawweġ tal-biża' tal-ġuħ, iżda l-wirdin ta' min tallem żgħir li l-fidi qiegħed l-għoljiet u timla l-vażi vojta. It-tfulija tiegħu markata fil-bidu minn nuqqas tal-missier kienet imkabra minn esperjenza li qawwiet il-karattru tiegħu għal dejjem. Ir-rikostruzzjoni tal-ħajja tagħna ma seħħitx biss fl-aspett materjali, imma partikolarment fir-ruħ. Tallimna li d-dinjità vera mhijiex fi ċirkustanzi esterni, iżda fil-mod kif aħna nażlu li naffrontaw l-avversitajiet. L-istorja tagħna saret xhieda ħajja għal ġenerazzjonijiet futuri tal-villaġġ. In-nies li qabel kienu jħarsu lejna b'kompassjoni issa kienu jfittxu fina l-kliem tal-erf u t-tama. L-esperjenza tagħna saret sors ta' inspirazzjoni għal oħrajn li kienu għaddejjin minn battibekki tagħhom. Ma konniex naqsmu biss il-ħobs mat-teħid tagħna, imma wkoll il-lezzjonijiet siwja li tallimna dwar it-twemmin f'nofs l-impossibiltajiet. Il-ġejjini li qabel kien jidher dubjuż issa kiseb konturi ġodda ta' tama. Skoprejna li kull xemm ġdida kien iġib miegħu l-opportunità li nerġgħu nibdew li nibnu xi ħaġa ġdida fuq il-fundamenti msaħħa tal-fidi tagħna. L-abbundanza li esperjenzajna ma kienx limitata għal materjal, iżda trabbadet fl-erf u l-fejn ġenwin dwar il-kura divina. L-istorja tagħna ma ntemmeċ mal-għejxin tan-nabija. Komplit tiżviluppa bħala xhieda ħajja li l-mirakli ma jiġrux biss fil-mumenti eċċezzjonali, imma wkoll fil-qawwa li nsibu biex nimxu l-qudiem kuljum. Il-fidi li żammenitna f'dawk iż-żminijiet ta' tbatija saret l-wirt l-aktar prezzjuż tagħna. Illum meta nħares lura nara li dawk iż-żminijiet tat-tixrid kienu fil-fatt żminijiet ta' tħejjija. Kull sfida affrontata, kull ostaklu superati kienu jikkontribwixxu għat-tfassil ta' min sirt. L-istorja tagħna mhijiex biss dwar is-sopravivenza, imma dwar it-tibdil fond u l-iskoperta tal-abbundanza vera li titwilet mill-fidi li ma tiġrix. Meta jistaqsuni dwar is-segret tal-abbundanza vera, inqassam l-istorja tiegħi mhux bħala kitba ta' mirakli eċċezzjonali, imma bħala xhieda li l-fidi ġenwina titbiddel in-nuqqas għal provediment. Il-ħajja tiegħi immarkata minn nuqqas u l-biża' nibet fuq art nixfa għax tallimta li tafda falla mhijiex għażla żminijiet tal-għana, imma deċiżjoni ta' kuljum li żommna sanet fil-uragani l-aktar qawwijin. L-istorja tiegħi se tkompli tirrifletti f'qalb ta' dawk li bħali jiskopru li l-abbundanza vera ma tkunx imkejla b'dak li għandna fil-kmamar tal-ħażna tagħna, imma bil-fiduċja assoluta li aħna noqżu f'qalbna tagħna. Sa ma nerġgħu nilqgħu lil xulxin, żommijak il-ċertezza li anki li żjed nuqqas font ma jistax illimita l-qlieħ tal-qawwa tal-fidi.